Għadu rikoverat f'Mater Dei is-siela tal-ħajtu wieħed minn 5 persuni li kien involut f'inċident li seħħ is-sibt f'Ħażabbar u li kien jagħti suq mutur. Iż-żagħżugħ li weġġaw li jinsab fil-periklu tal-mewt għandu 25 sena huwa residenti Marsa Skala u għaddaħal b'urġenza l-isptar minħabba l-ammont ta' ġrieħi li sofra fl-inċident ta' traffiku li seħħ għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija fi triq Villabate. Apparti il-mutur fl-inċident kien hemm involuti 3 vetturi oħra Mazda Demio misjuqa minn raġel ta' 44 sena residenti Marsa Skala li kienet sejra fid-direzzjoni ta' Marsa Skala, Opel Corsa misjuqa minn raġel minn Nepal ta' 28 sena u karozza Hyundai misjuqa minn anzjan ta' 65 sena residenti Raħal Ġdid. Iż-żagħżugħ kien jagħti suq Vespa fil-waqt illi fl-Opel Corsa kien hemm ukoll mara minn Nepal ta' 31 sena. Il-karozzi sofrew ħsarat estensivi u fil-post ġew msejħa uffiċjali tal-Pulizija kif ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex inħarġu l-persuni li kienu maqbuda fil-vetturi. Waqt l-anzjan ta' 65 sena ma ġarab ġrieħi, l-4 persuni l-oħra ttieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard, ix-xufier tal-mutur kien iċ-ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt fil-waqt li ż-żewġ persuni minn Nepal u raġel ta' 44 sena kienu ċertifikati li sofrew ġrieħi ħfief. Is-sibt filgħaxija fi triq Villabate magħruf aħjar fost iż-Żabbanin bħala triq il-ġdida li twasslek għal Witilajn ingħalqet għal xi ħin. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Giuseppe De Micoli li ordnat li ssir inkjesta u ħattret diversi esperti sabiex jassistuha fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.